Minkejja li d-direttivi tal-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN għadhom fis-seħħ, Stewart Healthcare għadha qed titlob aktar żmien qabel ma tkun tista' mqar tippreżenta l-proposti għal tkabbir fid-Dipartiment tal-Fiżjoterapija fl-Isptar San Luqa. Id-direttivi li daħlu fis-seħħ ix-xahar li għadda kienu ordnati mill-MUMN wara li l-kumpanija privata li qed tmexxi l-isptar pubbliku baqgħet ma laħqet l-ebda mill-5 perjodi stabbiliti u miftehma biex twettaq dan it-tkabbir. Mal-ġurnal, il-President tal-MUMN Paul Paċ qal li s-sitwazzjoni qisu reali kif ġimgħat wara li d-direttivi taħlu fis-seħħ ta' Stewart baqgħu jitolbu għal aktar żmien u dan meta d-direttivi huma meqjusa bħala fost l-aktar jibsa li qatt setgħu joħorġu bihom. Il-kumpanija privata li d-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa qal li Real Deal ilha twiet li tippreżenta master plan sa minn meta waslet f'pajjiżna madwar sena u nofs ilu. Iżda minkejja l-pressjoni li qed issirila sostna Paul Paċ, it-tmexxija ta' Stewart Healthcare baqgħet ma għamlet xejn. Dan meta l-Union kienet qed tikkunsidra li tigrava l-azzjonijiet qabel ma waqfet milli tagħmel dan biex ma ssirx aktar ħsara lill-pazjenti.